L-Iskola Medja Prof. Edward Dabono f'Ħal-Qormi qed timxi fuq id-direzzjoni tal-ħsieb kritiku, is-7 għodod tal-ħsieb u wkoll is-6 kpiepel tal-ħsieb li ħadem fuqhom il-Professur Edward Dabono. Matul is-sena skolastika li għaddiet din l-iskola bdiet il-ħidma li fiha grupp ta' studenti ta' 7 sena ipprattikaw is-7 għodod tal-ħsieb. Dan sar matul il-lezzjonijiet tal-PSD u bil-gwida ta' iben il-Professur Dabono kif spjegat ma' TVM News l-għaliema Vincent Attard. Dan kollu sar taħt il-gwida tas Sur Kaspar Dabono li letteralment gwidana mill-bidu u għadna f'kuntatt miegħu sallum il-ġurnata biex l-istudenti jieħdu dak li jistgħu minn din l-opportunità. Din is-sena komplejna bl-istess mod f'xi lezzjonijiet tal-PSD anke kellna dibattiti bejn gruppi ta' studenti dejjem maqudin mas-sillabu fejn użaw dawn l-għodod biex jekk ikunu jistgħu jagħmluhom fil-prattika. Il-qofol tal-konċett tal-ħsieb kritiku ntlaħaq meta l-Iskola Medja inawgurat l-ewwel laboratorju tal-ħsieb fis-skola f'Malta ibbażat fuq il-ħsieb kritiku fejn fih hemm il-kunċett tas-6 kpiepel tal-ħsieb li ħoloq il-Professur Edward Dabono. Din l-inawgurazzjoni saret fil-preżenza ta' wlied il-Professur Dabono, Kasper u Charlie. Din is-sena qed naħdmu fuq viżjoni speċifika li aħna ħadna fuqna f'missjoni towards becoming a thinking school. Hija l-mira tagħna li nitħarġu u nħarġu lill-istudenti tagħna biex jiżviluppaw il-ħsieb minn wieħed bażiku għal wieħed profond li kapaċi janalizza, japplika, jevalwa u joffri soluzzjonijiet alternattivi li jwasslu għal deċiżjonijiet li jagħmlu differenza. Min barra l-ftuħ tal-laboratorju l-Iskola Prof. Edward Dabono organizzat ukoll wirja ta' xogħlijiet li fihom l-istudenti juraw kif qed japplikaw dak li qed jitgħallmu mill-ħsieb kritiku inkluż kreattività fl-aspett reliġjuż. Six Thinking Heads li huma 6 kpiepel li jagħmel Professor Edward Dabono huma 6 kpiepel li huma aħna joruna u jgħinuna kif aħna nistgħu ntejbu l-moħħ tagħna u jgħinna pereżempju kif ukoll nistgħu naħsbu aħjar. L-izbuħ li armajt Santa Liena għal-festa tagħha li milux kellna l-festa ta' Santu Croċ. Ġibt xi statwi oħra biex nimla. San George, l-Irxoxt, il-Madonna ta' Fatima, San Dominku u iktar. L-Iskola Prof. Edward Dabono organizzat ukoll taħriġ intensiv lill-edukaturi u wkoll il-ġenituri dwar is-7 għodod tal-ħsieb u anke s-6 kpiepel tal-ħsieb permezz ta' laqgħat organizzati mid-Dabono Institute.